Skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midnet jinħa marriċ jizda joġobni li herġaluna mitri ħazina u jibda Atuni widen u ersu leha Isimo lehni u tidurru Patnamel makum li jibqal dejjem Dini imħabti skont il-wedid X'tiswa il-fidi min ajrlenin Ifidi mejta bla frott fis-snin Nejxu il-kelma għax gid bassarraf jekk nindew bija min ajr twemmin Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti l-ewwel nett l-għodwa tajba, illum huwa l-ġimgħa, l-ewwel ġimgħa fir-Randan imqaddes u l-ġimgħa tar-Randan huma bla dubju ġranet speċjali ħafna, eżisħuti. Ejjew nifhmu li b'ġurnata speċjali jfisser li Alla għandu grazzji speċjali lesti għalina. Jekk kemm il-darba aħna nkunu kapaċi nilqawhom. Hija ġurnata wkoll ta' penitenza, kull wieħed u waħda minna isib xi tip ta' penitenza għalih. Għax il-penitenza eżisħuti tiftħinna qalbna għal grazzja tal-Alla ta'. Il-penitenza tafu xi tfisser? Bl-Ingliż jgħidu to gain control fuqek innifsek. Jiġifieri meta aħna ngħidu dejjem iva lilna nfusna u l dak li għandna btejtu lix-xewqat tagħna nibdew nitilfu l-kontroll fuqna nfusna. Dak huma l-addictions ta' żmienna u x'hekk. Il-penitenza min-naħa l-oħra tenna biex nakkwistaw il-kontroll fuqna nfusna biex ikinna l-libertà tal-ispirtu biex inkunu kapaċi ngħidu le lilna nfusna meta dak li rridu aħna ma jaqbilx mar-rida tal-Alla għalina u ngħidu iva l-rida tal-Alla għalina eżisħuti ta'. Ejjew għalhekk f'dan il-jum ta' grazzja nieqfu ftit mumenti ta' skiet. Nitolbu maħfra lill-Alla għalkemm il-darba f'ħajjitna għażilna dak li ridna aħna u forsi ma tajniex każ jekk hux rida tal-Alla għalina jew le. Nitolbu maħfra fi skiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Ines, Freddy u Dennis Borġ. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej enna nkomplu l-emejl tandiema li bdejna biex it-takkis tagħna tal-ġisem iseħħilna nagħmluh b'fehma safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nisimgħu l-kelma tal-Alla. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċ, u li leħnek bħal tromba, dnubhom uri lill-poplu tiegħi u ħtijiethom lil dar Ġakob. Imma lili kuljum ifittxu,
jixtiequ jarfu traqati bħalli kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallix l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma ħaresċ, għakkisna ruħna u int ma ntbaħċ. Araw, fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu u taqsu lill-ħaddiema tagħkom. Araw, issumu bil-kustjonijiet u l-ġlied u tidorbu bil-pon bla ħaq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax fil-għoli. Jaqgħu jien joġobni sawm bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex ibaxxi rasu bħas-simar u jimtet fuq ix-xkura u l-irmiet. Tgħidlu int dan sawm jum joġob lil mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u tqaċċa tixkiel tal-madmad u tibgħat ħielsa l-maħqurin u tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minhu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf. Mhux li tlibbes lil min tara għarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx. Imbagħad ifieċ bħal żernije id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej, jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex u Alla. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassa ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsum ma twarrabiex. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi, kontrik biss jien dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Għax lilek ma joġbukx is-sakrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla hu l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobjena ma twarrabiex u Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Fitxu l-ġitu mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu: għaliex aħna u l-Fariżej jinsumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesu: huwa l-mistednin tal-arus se jsewdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. Noqogħdu bil-qiegħda kif ġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Naħseb li ma nkunx nesaġera jekk ngħid taqblu miegħi jekk ngħid li qegħdin ngħixu ħajja maġla li iktar mi għaddi żmien, mod speċjali aħna li forsi taf inti xi ftit ta' snin għaddew minn ħajjitna, nagħmlu il-paragun u xek ma' tfulitna u nintebħu kemm il-ħajja nbidlet. U spiċċajna ngħixu f'dinja storbjuża, dinja maġla, dinja li titfa' l-attenzjoni tagħna dejjem fuq barra, l-attenzjoni tagħna fuq dak li għandek ħafna iżjed milli fuq dak li int. Mentri naħseb li taqblu miegħi eżis ħuti li l-iktar ħaġa li għandna għażiża mhijiex dak li għandna, huwa dak li aħna. Mhuwiex dak li hemm f'butna, imma dak li hemm f'qalbna.
U r-Randan qed jistedinna għal dan, eżis ħuti. Ir-Randan jistedinna npoġġu ruħna quddiem mera li mhux turina kif aħna minn barra, l-qoxra ta' barra, li tgħaddi u tmur u tinbidel. Imma ir-Randan jistedinna npoġġu ruħna quddiem il-kelma talla biex turina kif aħna minn ġew. U kemm ikun iblaħ dak il-bniedem li jitlef din l-opportunità. Fil-qari tal-lum għandna xi ħaġa importanti ħafna. Għandna is-sawm tal-Fariżej. U x'hekk, is-sawm tad-dixxipli ta' Ġwanni jekk trid xi ħud minnhom kienu Fariżej, infatti għaliex aħna u l-Fariżej jinsumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. U s-sawm li jrid minna l-mulej li huma żewġ affarijiet differenti, Is-sawm tal-Fariżej kien sawm magħmul b'ħafna riti esterni u x'hekk. Tagħmel ħafna affarijiet minn barra biex l-oħrajn jindunaw li qed issum. Huwa sawm biex inti turi li inti kważi aħjar minn ħaddieħor. Huwa sawm biex titkabbar. Din il-qari tal-lum jorbot ħafna ma dak li qalilna Ġesu nhar l-Erba' f'ras ir-Randan. Dak li tagħmluh xal wiċċ in-nies. Meta ssum mhux titfa' l-irmit fuq rasek, mhux kif għamilna aħna ta' nhar l-Erba', dawn kienu jagħmlu ħafna ġesti esterni biex huma għaddejjin mit-toroq. Kulħadd jinduna li qed isumu u x'hekk, eżis ħuti. U allura, eżis ħuti, is-sawm tal-Fariżej kien ħanajdu hekk mod kif wieħed juri li qed isum quddiem in-nies mhux intenzjonat biex jibdel il-qalb, imma intenzjonat biex inti tidher aħjar minn ħaddieħor, biex inti tbiegħet il-ħaddieħor minnek u ħanejtuk ukoll minn Alla. Sawm li ma joġobx il-Alla, eżis ħuti ta'. Il-mulej illum kif qalilna wkoll fl-ewwel qari anke l-Profet Iżajja qed jistedinna għal sawm ieħor. Għal sawm li jfisser konverżjoni. Is-sawm li mhux marbut ma' konverżjoni huwa sawm fieraħ. Is-sawm irid iwassalna biex inkunu persuni umli. Is-sawm irid iwassalni biex jiena u x'hekk niċċekken quddiem Alla u quddiem l-oħrajn. Is-sawm irid jurini issa ħanorbot ma' dak l-irmiet li tfajna fuq rasna jiena trab kont u trab irid nerġa' nsejjer. Eżis ħuti. Is-sawm irid jurini li jien aħjar minn ħadd. Jekk naħseb li jien aħjar minn ħaddieħor allura jien m'iniex fit-triq tal-mulej. M'iniex fit-triq tal-mulej, eżis ħuti. Għalhekk imbagħad fl-ewwel qari jorbot ħafna is-sawm u x'hekk mal-imħabba lejn l-oħrajn. Mhux dan is-sawm li jiena rrid u x'hekk. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid jiġifieri li tidħol l-irbit tal-ħażen li inti tinferet mid-dnub u x'hekk. Tqaċċad ix-xkiel tal-madmad li tibgħat ħielsa l-maħqurejn u tkisser kull madmad li inti tagħmel fuq ħaddieħor ta'. Men jekk hemm xi ħadd li qed tweġġew bil-sienek jew b'għemilek, dik l-ewwel sawma li inti tieqaf tagħmel dan. Jekk qed tagħmel xi azzjoni ħażina li ma tibqax tagħmilha. Mhux li taqsam ħobżuh ma' minnu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek lil msejkin bla saqaf. Mhux li tlibbes lil minnu għarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx, dan hu s-sawm li jrid il-mulej. Ovvjament, dan ma jfissirx li dik in-naqra ta' penitenza li nagħmlu mhix importanti kif għedna fil-bidu. Hija importanti, però jekk dik il-penitenza ma twassalx għall-imħabba vera, jekk dik il-penitenza ma twassalx biex niftaħ qalbi l-Alla u nħallih jibdinni, jekk dik il-penitenza ma tfissirx jien naċċetta li jiena midneb, u allura jekk jiena midneb għandi bżonn ninbidel u jien minn aħjar minn ħadd, ma jkun ifisser xejn, ikun is-sawm tal-Fariżej, ikun mexxa nsena, messa inxena jgħidu t-Taljani u x'hekk, biex nagħmel u x'hekk turija tiegħi nnifsi biex l-oħrajn jaħsbu li jiena xi ħadd speċjali iktar minnhom u dan ma jridux il-mulej. Ejjew għalhekk eżis ħut illum nitolbuh il-mulej ta' li dan iż-żmien tar-Randan l-ewwel nett laqqana magħna nfusna u naċċettaw ta' bil-ħaq l-aħna trab konna u trab iridu nerġgħu nsiru. Għax dik twassalna l-umiltà vera, umiltà l-aħnaħwa. Aħna kollha trab, konna u kollha trab iridu nerġgħu nsiru, allura ma nissuppervjawx. Nħobbu lil xulxejn, ngħinu lil xulxejn, naħfru lil xulxejn, ngħixu ħajja nisranija vera. Għax nemmnu li wara kollox għal bniedem ta' din id-dinja iva trab konna
u trab rridu nerġgħu nsiru. Però għall-bniedem li jħobb l-Alla u jħobb l-oħrajn, aħna ġejjin minn Alla u għand Alla rridu nerġgħu immorru fi ħdan Alla għal dejjem. Ħanresqu issa t-talbit tagħna lil mulej nistedinkom tqumu bil-wieqfa. L-ewwel talba tagħna tal-għodu tmur għalina bħala Knisja, aħna l-Knisja. U xek ma' qudiem mal-Papa Franġisku l-isfijiet tagħna li nitolbu ħafna għalihom għal rajja tagħna kollha, però għalina l-koll aħna l-poplu talla biex ta' bilħaq ngħixu l-kelma tal-mulej. Għax bekk biss nistgħu nkunu ta' bilħaq melħ li jagħti t-toma, mhux melħ li qata. In-nisrani li jgħix bħal kulħadd ikun melħ li qata li jista' jintrema barra u jintrifes min-nies, imma nkunu melħ li jagħti t-toma ta' Alla kull fejn inkunu. Għal dan nitolbu ismana, nitolbu għad-dinja kollha llum taħbat l-ewwel sena mill-bidu tal-gwerra fl-Ukrajina. Żgur li l-mulej għandu qalbu muġuwa xejn jara l-uliedu jġibu ruħhom dan il-mod. Però anke fid-dinja xkejkna tagħna żiżudi kultant nħolqu l-gwerer u l-ġlied bejnietna li Alla ma jridux. Ejjew nitolbu biex nkunu aħna promuturi ta' paċi, billi naħfru, billi nfittxu l-paċi u l-rispett u l-imħabba lejn kulħadd. Anke lejn persuna li weġġetna jew persuna li m'għandniex grazzja magħha biex hekk nkunu aħna bħal Ġesu u x'hekk dawk li jġibu l-paċi fid-dinja nitolbu. Nitolbu għall-familji tagħna, mu speċjali l-familji fejn hemm mart jew tbatija jew fejn hemm firda, fejn naqset l-imħabba. Biex f'Ġesu il-familji tagħna jafu jkunu ta' bilħaq il-Knisja tad-dar u x'hekk iċ-ċellola l-aktar importanti tas-soċjetà tagħna. Nitolbu, ismana nitolbu mulej. Nitolbu ħafna għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għal dawk li qegħdin isegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra, nitolbu għall-immigranti tagħna u għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom jew ma bżonn tat-talb tagħna nitolbu. Għall-erbieħ tal-purgatorju, mu speċjali dawk li għalihom qed noffru das-sagrifiċċju tal-quddiesa, għall-erbieħ ta' rabatna, benefatturi tagħna, għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom u għall-erbieħ kollha nitolbu. L-iktar talba li toġbu l-mulej mhumiex dawn li qed jien, talbiet importanti, ma dik li għandek f'qalbek int. Ħanieqfu ftit momenti fiskiet u b'fiduċja kbira f'Ġesu l-ikbar ħabib tagħna. Ejjew nresqulu t-talba tagħna. Missier l-aktar ħanin, noffrulek li nfusna fl-imkien ma dat-talbit tagħna u talb ieħor moħbi fil-fond ta' qalbna. Nofruhomlek mat-talb kollu li toffrilek il-Knisja fid-dinja kollha u l-bnedmin kollha li nresquh fuq altarek mal-ħobs u l-inbejt bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Il-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tjubitek tajtna l-inbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek, naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Noffrulek mulej is-sagrifiċċju
f'dan iż-żmien tar-raddan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-femit tagħna jsiru jogħġbuk u saħħilna b'ħeffa akbar inżommu l-qies f'kollox bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek, waqt ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi, hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-rbieħ ta' ħutna Ines, Freddy u Dennis Borġ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u rida nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina,
La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek minferet minni. Dan il-ħaruf Talla, dan Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ken jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jaħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jaħarisni għal ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi bnikitha, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fist pal-kiku ma konċ tijejn tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur għadman zid, izdan hobbok, ħajti kolla, ħajti kolla jina rrid.
allati sammartek qalb wiskif ramas halib waqt li inti ħajdi sommi qalbek bozzat ħabib henna lija o Ġesu skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena nrid. San George Preka kien isejjaħ is-salejb ta' Ġesu l-ktieb il-kbejjer u eżis ħut ir-randan jistedinna nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab għax minnu biss nitalmu t-tagħlim tal-ħajja vera. Eżis ħut is-salib ikellemna u s-salib għandna nkellmuh. L-iktar f'mumenti x'niġu mumenti jibsa huwa biex nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu mżallab li nirbħu t-tentazzjonijiet tax-xitan jibda jgħidlek Alla ma jħobbokx ta' Alla telqek ħares lejn Ġesu u tirċievi tweġiba. Ħanqumu bil-wieqfa. Illum il-ġimgħa ħansellmu lis-salib ta' Ġesu billi bil-qalb ngħidu nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex bis-sem li ħadna f'dawn il-mister qaddisa impattu għal dnubietna u nitħejjew sewwa għall-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' pinu ħometana l-maletin għaw f'darek ġejnaħna għaxin tilqana. Madonna ta' pinu u d-dimek ħerqana ġejnaħna nitolbu biex tfittex tismana.